Applikazzjoni bis-sit ta' restorant fi Dwejra jinstalla dwall li jaqdi tajjeb lilu iżda jħalli effett ħażin fuq żona ta' importanza ekoloġika sabet l-appoġġ tad-deputat Ryan Kallus li hu rappreżentant tal-Oppożizzjoni fuq il-bord tal-Awtorità Maltija għall-IPNR. Il-Gazzetta kulħadd qalet li l-applikazzjoni li minn barra dwall talbet ukoll l-aktar imwejjed siġġijiet sinjali u anke l-qogħ ġibdet l-oġġezzjoni ta' aktar minn dipartiment wieħed tal-Università Malta. Fostom id-Dipartiment tal-Astronomija u l-Ispazju u d-Dipartiment tal-Fiżika li tnej qalu li Dwejra hi waħda mis-siti fejn għad hemm idlam u għandha potenzjal xjentifiku qawwi tant li tiġi mfaħħra fuq il-livell internazzjonali għall-esperjenza tista' toffri fl-iljieli b'mod speċjali għall-astronomija. Minn naħa tiegħu il-Light Pollution Awareness Group innota kif fid-dawl li dan wirt magħruf bħala Dark Sky Heritage m'għandu jkun hemm ebda dawl ieħor. L-iżvilupp huwa oġġezzjonabbli fil-prinċipju għal dan il-grupp. In-Nature Trust notat ukoll kif din il-proposta teddet l-ekoloġija tal-madwar u toħnoq l-ambjent seren taż-żona li wkoll wirt tal-UNESCO. L-organizzazzjoni Friends of the Earth ukoll oġġezzjonat billi qalet li din hija kwata barra żona tal-iżvilupp. Fuq kollox, l-awtoritajiet tal-gvern oġġezzjonaw ukoll bl-Awtorità Maltija għat-Turiżmu qalet li din iż-żona tant sensittiva li m'għandu jkun hemm ebda żvilupp ulterjuri filwaqt li l-awtorità r-riżorsi qalet li kienet ċettika fuq dan il-permess. Meta kkunsidra dan kollu d-direttorat għamel opinjoni b'saħħitha dwar għaliex kellha tkun irrifjutata l-applikazzjoni u konferma li jekk jiġu installati dawn id-dwall jaffettwaw speċi u fawna li jgħixu fil-post. Il-gazzetta tinnota wkoll kif il-Kunsill Lokali ta' San Lawrence m'oġġezzjonax. Dan il-punt ġab ir-reazzjoni tal-membru tal-bord Clayton Bartolo li nota kif kienet tal-iskantament kif il-Kunsill Lokali ta' San Lawrence m'oġġezzjonax fuq xi ħaġa daqstan sensittiva għall-lokal tagħhom. Però quddiem dan kollu ħaġa tal-iskantament kienet l-approvazzjoni ta' Ryan Kallus li njura l-pariri tal-esperti biex jivvota favur. Il-bord tal-awtorità ivvota kontra u l-applikazzjoni m'għaddietx.